fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U disa nofru għal-Ruħ Mary Ġordamajna. Illum qegħdin namlu id-disa erba tal-Madonna. Din id-disa erba ħanimmeditaw dwar il-ħnina li Alla wera mal-Verġni Marija u l-ħnina li huwa juri magħna. Għalhekk ħanamlu l-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija Sultana u Ommi l-ħnina. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħaniċċelebraw dawn il-misteri għad-disa. Din il-Quddisa nkomplu nitolbu biex il-mulej jieħu ħsiebna waqt il-pandemija. Talbuna wkoll nitolbu għal ħutna fl-Awstralja illi bħalissa reġa' kien hemm mumenti ta' tifrix ta' din il-pandemija, nitolbu għalihom ħalli l-mulej iħarishom u jħares lil vulnerabbli, l-anzjani u l-morda kollha tagħna. Int li tiftaħ dirajk li l-midin bejn u taħfrilhom mulej ħnina, int ir-raj tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħnina, int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrilna dunubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla l-ħnina tiegħek jibla qis għat-talb tal-Verġni Mqazza Marija Ommi l-ħnina, għatina li jinġarbu fuq l-art il-kobor tal-ħnina tiegħek, ħalli jistgħu inna niksbu bil-glorja ta' dejjem fis-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib tal-Ġenesi. Abraham kellu 100 sena meta tweliblu ibnu Iżak u t-tarbija kibret u nfatmet u Abraham għamel ikla kbira f'jum il-ftim ta' Iżak u Sara lemħet lil bin Ħaġar l-Eġizzjana dik li kienet wildet lil Abraham jilab ma' Iżak bina u qalet lil Abraham keċċihom il-barra lil din il-qaddejja u l-bina. Għax m'għandux bin din il-qaddejja qsam il-wirt ma' ibni Iżak. U din il-ħaġa ma ħoġbot xejn lill-Abraham minħabba ibnu. U Alla qal lill-Abraham la tinkwetax għax iż-żagħżugħ huwa l-qaddejja. Kull ma qaltlek Sara isma' minn kliema għax biżak jissemma nislek. U bin il-qaddejja wkoll nagħmel minnu ġens għax hu nislek. U Abraham bakkar fil-għodu, qabad il-ħobs u żaq ilma u tom lil Ħaġar, edomla fuq spalleja u bata bit-tifel magħha. U telqet tiġġerra fid-deżert ta' Birsaba. Meta ntemm l-ilma taż-żaq, telqet it-tifel taħt waħda mis-siġar u marret toqgħod biswietu daqs tefa ta' qaws il-bogħod għax qalet ma rridx nara imut. U kif kienet bil-qiegħda biswietu qollit leħenha u bkiet. U Alla sama leħen it-tifel u l-anġlu ta' Alla sejjaħ lil Ħaġar mis-sema u qalilha x'għandek Ħaġar? La tibżax. Alla sama leħen it-tifel minn fejn hu qiegħed. Aqbad it-tifel u għamel il-qalbieħ għax jien se nagħmlu ġens kbir. Imbagħad Alla fetħil għajnejha u rad bir-ilma. U marret u mliet iż-żaq bl-ilma u sqiet lit-tifel. U Alla kien ma' żagħżugħ u dan kiber u kien jammar fid-deżert u kien jinqala għal qaws. Il-kelma tal-mulej. Duħajr lill-Alla. Għas-salmi responsorjali nwieġbu isma' mulej lajta tal-fqajjar ngħidu. Isma' mulej lajta tal-fqajjar. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu
u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġlu tal-mulej jastess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom ngħidu: Isma' mulej l-għajta tal-fqajjar. Ibżgħu mill-mulej għad-disinn tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbagħtu l-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu ngħidu: Isma' mulej l-għajta tal-fqajjar. Ejja wuliedi, isimgħu lili, jien il-biża' tal-mulej nallimkom. Minu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara għomru kollu risq ngħidu: Isma' mulej l-għajta tal-fqajjar. Inqomu bil-wifq għall-Evanġelju. Allulja. Għaxritu, il-missier wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott ta' ħlejjaq tiegħu. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu wasal ix-xatt ieħor fil-paljis tal-Gadarin u tnejn min-nies maħkumin mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu. Kienu qliel wisq, ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq u nfexxew jgħidu jgħidu: aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla, ġejt hawn biex taħqarna qabel iż-żmien. Mela ftit il-bogħod minnhom kien hemm merħla kbira ta' ħnieżer tira u x-xjaten talbu ħafna lil Ġesu qalulu: jekk toħroġna ibagħtna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru għalilhom. Imbagħad ħarġu daħlu fil-ħnieżer u l-merħla kollha inxteħtet mill-logħli tax-xaqliba għal ġol baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rajja ħarbu u marru l-belt ixerdu l-aħbar ta' kollox u ta' kull ma kien għadda minn għala li mxajtna. U l-belt ħarġet biħġara ħdejn Ġesu u kif raw dew jitolbuh ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Il-kelma tal-mulej. Tifhi? Illum sa nirriflettu ftit fuq dik il-frażi li l-Madonna tgħid fil-Magnificat: il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien. F'dan l-innu Marija hawnhekk tiġbor l-attributi kollha ta' Alla flimkien illi minna huwa mfaħħar Alla bħala Salvatur, bħala Setani, bħala Qaddejs. Salvatur, Setani u Qaddejs illi jesprimi dan kollu fiex billi lienna iħenna għalina. Qaddejs u l-isem tiegħu. Iżda kull bniedem li sejjer saqlejna l-issa se jarfu b'attribut ġdid. Il-ħniena tiegħu tinfirex kull żmien. Alla u ħanin. Meta konna żgħar aħna tellewna ftit qisu fil-biża' tal-Alla, mhux il-biża' li minnu jitkellem Santu Wistejn meta jgħid nibża minn Alla għaddej, ġie ma nindunax bih, imma mill-biża' ta' Alla li Alla dejjem qisu lest biex lienna jaqbadna fil-ħażejn, jaqbadna f'xi dnub u jtina l-kastejk. Alla ġustizzjer. Ma nafx għamiltux din l-esperjenza illi anke meta jkun hemm xi avveniment ikraħ fin-natura jgħidu Alla rrabjat. Alla tagħna mhux bħalna aħna ngħaddu mill-mumenti ta' ferħ għar-rabja, mill-mumenti ta' ċelebrazzjoni għal mumenti Alla falla ma jeżistux il-moods tagħna għax Alla tagħna huwa sħiħ. Alla tagħna ma jbatejx bl-influenzi esterni. Imma jekk għandna nattribulu xi ħaġa umana lill-Alla tagħna minkejja li hu kollox li d-dinja kollha ma tesawx, Alla għandu dan l-attribut li aħna nifhmu ħafna bħala bnedmin, mhux aħna bnedmin biss, imma l-annimali jifhmuh. Jekk ma annimal turi ftit ħniena ftit affett, jirrispondejk bil-ferħ u jispondejk b'imħabba. Jekk iżżijjel b'annimal
kull tejp ta' annimal, aħseb wara l-bniedem. Issa Alla li jenna fejn l-iktar li jżijel bina? Fejn l-iktar ninżlu fil-font minħabba dnub. Fejn l-iktar ma nistgħux inħobbu u Alla jħenna għalina meta jarana il-sira tas sentimenti negattivi tagħna. Hemmhekk jidħol Alla. Hemmhekk juri il-ħniena Alla. Meta aħna niltaqgħu mal-limiti tagħna, mar-rabji tagħna, man-nuqqas ta' maħfra li nagħtu lill-oħrajn, ma' slaleb li nġorru mar-rabji li nġorru tal-antik, hemmhekk iħenna għalina. Allura iċ-ċertezzi ta' Marija isiru ċ-ċertezzi tagħna. Alla huwa salvatur tal-bnedmin, Alla ma ġiex biex jeqret, Alla ġie biex isalva. Alla l-ħarsa tiegħu jitfaħħa fuq iċkejkni, ara ħares lejn iċ-ċokun tal-qaddejja tiegħu tgħid il-Verġi Marija. Iktar ma nkunu żgħar u mwarba u vulnerabbli, iktar se jitfa' l-ħarsa tiegħu fuqna. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien, m'hemm żmien fil-ħajja tal-bniedem illi l-ħarsa talla fuqu mhix ħarsa ta' ħniena. Eżis, il-ħniena meta wieħed jistudja anke fil-kuntest tal-tifsir tagħha fl-Ebrajk il-kelma tfisser rabta sħiħa mal-ġuf. Issa l-ġuf tal-om huwa l-iktar post sagru illi minnu tnissilna aħna ħadna l-ħajja bl-imħabba kollha tiegħu. Bejn il-kelma ħanan u l-kelma ġuf fl-Ebrajk hemm rabta kbira. Għalhekk Eżajja jgħid tista' mara tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx qalbi nġufa, imqar jekk din tinsa, jien ma ninsik qatt, ismek miktub fuq il-pala ta' jdejja, kemm ċertezza qawwija dejn. Illi Alla jgħidilna hemm xi ħaġa kbira, xi ħaġa fil-qrib. L-om tista' xi darba tinsa t-tarbija, anke kieku jista' jiġri dan minħabba xi ċirkustanza. Jien ma nagħmilx dan, il għaliex isimkom huwa miktub fuq il-pala ta' jdejja. Għalhekk naraw dak l-eżempju sabiħ ta' meta tifel pereżempju jweġġa' jmur jiġri fi ħdan ummu. Ħdan ummu, il-ħdan u l-ġuf huma l-istess post. U l-om li t-tarbija li taqa' li t-tifel xkejk li t-tifla xkejk x'tagħmel? Tħaddana ma tħaddana fi ħdana. Tħaddana fi ħdana. Lilna il-mulej Ġesu jagħmlilna l-istess. Dan li tkanta l-Verġni Marija u tgħidilna ħaddanni, tefani fiħdani. Eżis, ejjew nagħmlu din l-esperjenza li l-Verġni Marija għamlet tal-ħniena talla meta ħassitha rejb ħafna il-ħdan il-mulej. Ejjew xi niġu hawn lill-Madonna nitolbuha din il-grazzja. Ressaqna mhux biss fiħdanek imma fiħdan il-mulej. Ħanħossu l-imħabba u l-ħniena u l-maħfra illi tant għandna bżonn fil-ħajja tagħna. Ġesu jgħidilna stess illi din il-ħniena aħna ngħixuha fil-ħajja. Ħennu bħal ħanejn missierkom. U San Pawlu jgħidilna aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem fejt magħhom għal ġejt tagħhom. Eżis, dik li hija l-maħbuba talla u tħoss fuq l-ħarsa ta' ħniena dik issa llum li jenna tressaqna biex nirċievu l-istess ħniena u l-istess imħabba minant il-mulej. Talba tagħna għalhekk hija sliem għalik Sultana tal-ħniena fil-waqat u l-weġat tagħna żomna taħt il-mant tal-ħniena tiegħek. Newlilna jdejk, erfana u qabbadna t-triq tar-ritorn lejn id-dar tal-missier. Għax u biss fiħdan il-missier li nistgħu insibu l-ħniena u l-maħfra taħtijietna. Kompli ta' kuljum fakkarna li l-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien għaliex it-tieba tiegħu għal dejjem. Amen. Umu bil-wifqa u nresqu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu, fil-waqt li il-Verġni Marija nitolbuha fit-talba tas-Salve Reġina dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Din ħniena nafu li titlaq ukoll minn qalbek.
Għatina l-grazzja mulej li nagħmlu din l-esperjenza tal-ħnina tiegħek. Nippreżentaw l-ewwel nett li nfusna mulej niġu hawnhekk biex inħossu il-faraġ, it-tieba, il-ħlewwa, il-maħfra li intatina permess tas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Kull meta niedma u sobina nersqu lejk u narfu li aħna midinbejn. Tħallinix naqtaw qalbna. Fakkarna li jien dejjem lest li tistennina bħalma l-missier tal-Iben il-ħali kien jistenna li l-ibnu ġej mill-bot. Nitolbuk mulej biex aħna li niġu ma ħossunux privileġġjati jew aħjar minn ħaddieħor, imma biss maħfura, biss mimlijin ħniena minn għandek. Għatina l-grazzja li din il-ħniena li inti turi maħna hawnhekk inkunu dejjem lesti illi nurruha mal-oħrajn. Nitolbuk mulej biex fi skitt ta' qalbna inkantawlek dejjem innu ta' raddi l-ħajr, innu ta' ferħ, innu ta' ringrazzjament għal dak kollu li għamilt magħna matul ħajjitna, fis-sejħat illi għamiltinna, fl-opportunitajiet illi bihom tajtna biex naħdmu ħajja sabiħa għalina u għal ta' madwarna. Nitolbuk mulej biex twassal il-ħnina tiegħek mal-morda kollha tagħna, speċjalment ma' dawk li għaddejjin mill-mart il-kbir. Għatihom il-kura li għandhom bżonn. Imħabba kbira madwarhom, għamil qatt ma jħossu bis-solitudni. Nitolbu għalhekk għall-morda fl-isptarijiet tagħna, għall-morda fid-djar tagħna, għall-morda li nafu bihom aħna illi tant jafdaw fit-talb tagħna. Nippreżentawhom lilek mulej, ħalli li ittihom grazzja speċjali ta' ħniena, imħabba u faraġġ. Nitolbuk mulej għall-emigranti kollha tagħna, speċjalment bħalissa nitolbu għall-emigranti tagħna fl-Awstralja, speċjalment fil-bliet ta' Sydney u ta' Brisbane u ta' Perth, li huma magħluqin bħalissa minħabba l-imxija illi reġgħet ħakkment lil dan il-pajjiż fejn hemm ħafna minn ħutna Maltin u Awċejn. Ejjew nitolbu l-Madunna ta' Pinu biex tfarrax lil dawn ħutna, tagħtihom kuraġġ u tittamhom f'ħajja isbaħ u aħjar. Nitolbu fi skiet ta' qalbna inresqu it-talbiet tagħna. Nduru fuq il-kwadru tal-Verġni Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Giornata
titolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek u lilna li nqimu l-Verġni Mqazza Marija bħala ommi l-ħniena, għatina li jkun jistoqilna l-ħniena tiegħek jekk nuru ħniena maħutna l-bnedmin l-oħra bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem illi tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna, illi dejjem u kull imkien irroddulek ħajr u nollu bit-tifħir il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni fġieħ il-Verġni Mqazza Marija. Ej is-Sultana Ħanina li ġarbet b'mod speċjali il-qawwa tal-ħniena tiegħek u tilqal dawk kollha li jmorru għandha u tisma' dawk kollha li jitolbuha l-għajnuna fil-hemm tagħhom. Ej dik l-om ħanina widnejja dejjem miftuħa għat-talb ta' wlieda biex tiksbilhom ħniena u taqlalhom il-maħfra ta' dunubithom. Ej dik il-Ministru tat-Tjieba li bla qiegħda titlob għalina lill-ibnek biex jagħni l-faqar tagħna bil-grazzja tiegħu u bil-qawwa tiegħu isaħħaħ in-nuqqas ta' ħila tagħna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħajl kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek Mary Ġordamajna illi jogħġbok is-sejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifi bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmin
iftakar fil-mejtin kollha, daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apostlu u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierina illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna rinubitna palma nafru lil minuħati għalina, daħannix fit-tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddejs u l-isem tiegħu, il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema mulej, għatina li flimkien mal-Verġni Marija infaħru bil-kobor tal-ħniena tiegħek u nħossu l-ħarsin ta' dik li aħna inxandru bħala sultana ħanina mal-midinbin u kollha ħniena mal-fqajrin bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Tlieta Vammarijiet lill-Madonna bħala sultana tal-familji tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimrija il-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimrija il-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimrija il-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem, infaħru lil Marija tal-law tal-bnedmin, nula l-izbaħanja tal-qlub safi.